jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-Assoċjazzjoni Bennejja u Kuntratturi se tkun parti mill-Kunsill Konsultattiv dwar il-bini u l-kostruzzjoni biex tkun stakeholder ieħor parti mill-bidliet li tisiru fis-settur tal-kostruzzjoni. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard kif attenda l-inawgurazzjoni uffiċjali ta' din l-assoċjazzjoni. It-twaqqif tal-Assoċjazzjoni tal-Bennejja u l-Kuntratturi hija aħbar tajba għas-settur tal-kostruzzjoni għaliex għandna stakeholder ieħor li jista' jagħti l-kontribut tiegħu fil-proċess riformattiv li huwa neċessarju f'dan is-settur. It-twaqqif ta' din l-assoċjazzjoni se ssaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn il-bennejja, il-kuntratturi u l-periti liċenzjati biex ikomplu jollu l-istandards fis-settur. Il-Ministru Attard saħaq dwar l-importanza tal-kollaborazzjoni bejn l-assoċjazzjoni u l-awtoritajiet fil-waqt li aċċenna ħtieġa ta' ristrutturar u li jiżdied l-infurzar. Dan bilan li titrawwem kultura ġdida li fiha s-settur jista' jitħalla jaħdem f'armonija mat-terzi li sa issa għadhom qegħdin jiġu affettwati minn xogħlijiet ta' kostruzzjoni. Min-naħa tiegħu il-President tal-Assoċjazzjoni Michael Kutajjar esprima sodisfazzjon kollettiv tal-Kumitat tal-Aħbar li l-Kumitat tal-Kunsill Konsultattiv dwar il-bini u l-kostruzzjoni laqa rakkomandazzjoni li se toffri l-possibilità ta' parteċipazzjoni aktar b'saħħitha fir-riformi u t-tibdil li jeħtieġ li jsir fis-settur. Bunin ukoll li fil-jum ta' tnedija ta' din l-assoċjazzjoni kellna iktar minn 200 membru ta' bennejja liċenzjati u wkoll issieħbu din l-assoċjazzjoni. Huwa kompla mal-Ministru Attard rigward il-ħtieġa ta' ristrutturar u aktar infurzar u saħaq li fejn se jkun hemm il-bżonn se jittieħdu miżuri drastiċi bħal huma sospensjonijiet meħtieġa sakemm persuni in kwistjoni jirregolaw irwieħhom biex verament ikunu jistgħu jolew l-istandards. Fl-aħħar taċ-ċerimonja l-membri ġew preżentati ċertifikat ta' sħubija fl-assoċjazzjoni.